F'dan il-ħadd qegħdin niċċelebraw il-festa f'ġieħ Sant'Ursula, kont titular ta' dan il-katedral u patruna ta' Għawdex, li r-relikwa tagħha hija meqjuma f'dan il-katedral. Ejjew nitħeġġu mill-eżempju ta' din il-Verġni Martri sabiex li l-Kristu nżommuh fuq kollox u fuq kulħadd. U f'kull għażla li nagħmlu fil-ħajja niġdu li huwa l-aqwa ġid li qatt jista' jkollna. Illum ukoll niċċelebraw il-ġurnata missjonarja u għalhekk fit-talb tagħna nżommu lill-missjonarji kollha li jinsabu f'artijiet oħra ixandru lil Kristu. Għalhekk nagħtu bidu billi nqumu bil-wieqfa u nilqgħu fostna liċ-ċelebranti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti eżies inġbarna fl-imkien dal-għodu biex nagħmlu talba waħda l-koll fl-imkien, vuċi waħda, qalb waħda, ruħ waħda, għal Għawdex tagħna. Lil din il-qaddisa patruna ta' din il-gżira. Nitolbu għall-awtoritajiet ċivili, nitolbu għall-awtoritajiet u għal dawk li suppost jaqdu, suppost naqdu fil-Knisja, nitolbu għall-morda, nitolbu għall-emigranti tagħna. Niftakru fl-Awċejn mod speċjali f'dawk li kull wieħed u kull waħda minna inżommuhom fit-talb tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq
din l-Ewkaristija f'jum il-ħadd, jum il-mulej, jum il-missjoni, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijiet, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anċil qad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie Christe Gloria in excelsis Deo. Grazie.
jitolbu. U Alla, illum ferraħna bil-festa ta' Sant'Ursula, palma tallimna l-eżempji sbieħ tas-safa u l-qawwa tagħha, għatina wkoll għajnuna tiegħek għall-merti kbar tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ben Sirak. Il-mulej mħallef u ma jħarix lejn l-uċuħ. Ma joqgħodx iħares lejn wiċċ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jalaqx widnejh għat-talba bil-ħniena tal-iltim jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdim il-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla' mola sħab. It-talba tal-lum li tinfet isħab u ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej u ma tiqafx qabel ma l-għoli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaq. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin inbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom, ngħidu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jisken fih ma jkollux xi jpatti. Ngħidu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. It-tieni qari. Hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, demmi ġam xerret sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbita tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss, imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini. Jalla ma jkunx magħdud kontrihom, imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minħall lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull denni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdana l-ministeru ta' din il-ħbiberija.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqietu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla, niżżik ħajr li m'iniex bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żienja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas li xhur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema. Ma beda jħabbat fuq sidru jgħid u Alla, ħenna għalija għax jien midni. Ngħidilkom jien li dan u mhux ieħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej tifkir Nagħmel sejħa li tfal kollha sal-year 3 biex jiġu hawnhekk quddiem l-artal biex flimkien mas-seminarista jitlu ġewwa t-tifsir tal-Vanġelu. It-tfal li hawn preżenti mill-year 3 l-isfel. Jiġu hawnhekk fejn is-seminarista ħalli jidħlu miegħu fuq ġewwa. Żewġ tirġiel tal-Vanġelu. Il-Vanġelu hekk beda llum, żewġ tirġiel. Wieħed Fariżew u ieħor Pubblikan. Żewġ tirġiel tal-Vanġelu dalgħodu aħna ġejna hawn fit-tempju biex nitolbu. Bħalhom preċiż. Kieku jkolli nistaqsi, ikollna nistaqsu dalgħodu lil nfusna u ngħidu imma Alla tiegħi, Alla li għandi frasi, jew Alla li naf bih. U iktar Alla tal-Fariżew jew iktar Alla tal-Pubblikan. Iktar Alla kif fehmu l-Fariżew jew iktar Alla kif jifhmu kif fehmu l-Pubblikan. Din tagħmel differenza kbira fil-ħajja tagħna. Differenza kbira mhux biss fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, imma fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin u fir-relazzjoni tagħna ma' nfusna. Tagħmel differenza kbira. Il-lejl min-nar, daqshekk id-differenza, nippruvaw nidħlu ftit fija fil-qosor. Tantu hekk li Ġesu jgħid dan tal-aħħar il-Pubblikan mar id-dar iġġustifikat u l-ieħor le, tant id-differenzi kbira. Min huwa Alla tal-Fariżew u min huwa Alla tal-Pubblikan? U
U jien, fejn qiegħed jien, fejn qiegħda, fejn qiegħed? Min huwa Alla tiegħek? Alla tal-Fariżew, mid-diskors tal-Fariżew stess. Alla tal-Fariżew u dak illi qiegħed attent bil-pinna f'idu biex jimmarka kull żball u kull ħaġa tajba li l-Fariżew jagħmel. Alla tal-Fariżew aktar minn ħaġa oħra u sejt u wieħed li jħaddem u li jħallas skont ix-xogħol flok le xowr fuq kull ma naqla fuq il-profitt, le xowr jiġifieri l-10% nagħtihom fuq kull ma għandi. Mhux fuq kull ma naqla, mhux fuq il-profitt, imma fuq kull ma għandi qiegħed jgħidlu. Ara kemm għandek tagħtini, qiegħed jgħidlu lil Alla. Ara kemm għandek għalfejn tħobbni. Ara kemm qiegħed naħdimlek, ara kemm qiegħed inħallsek. Mhux tal-li hekk, tal-li l-Fariżew idur lura u jgħidlu u jien qejs li tkun taf li m'iniex bħal da. U m'iniex bħal l-oħrajn kollha, interessanti, bħal l-oħrajn kollha, jien aħjar mill-oħrajn kollha. Tgħidu li min se jmur fejn Alla u jgħidu dan kollu. Forsi dan kollu ma ngħiduhx, imma parti minnu ngħiduhulu ta' parti minnu ngħiduhulu. Tgħidu li x'hemm ħażin fil-li ngħidu. Hemm xi ftit affarijiet li mhumiex qegħdin f'posthom preċiż. L-ewwel qabel kollox l-idea li Alla u min iħaddem u sejt illi Alla qiegħed attent il-ħin kollu biex iħallas jew jikkastiga skont l-emir tal-bniedem. Din hija żbaljata. Mhijiex l-idea ta' Alla ta' Ġesu Kristu. Imbagħad idea oħra żbaljata x'inhi? Illi min ikun hekk allura jaħseb u jimmaġina illi l-ħajja tiegħu kollha tikkonsisti min ikun bħal Fariżew tikkonsisti f'ħafna regoli u f'ħafna liġijiet li jien trid tobdihom u jekk tobdihom allura għandek id-dritt illi Alla jimxi miegħek sew. Jekk ma tobdihomx, Alla għandu dritt li jikkastigak. Anki din idea żbaljata. Il-Fariżew u jipprova jagħmel il-ħila kollha tiegħu u ma nistgħu nlumuh f'xejn għax kollox tajjeb qiegħed jagħmel imma mbagħad kif iħares lejn ħutu, imbagħad kif iħares lejn l-oħrajn. Kollha kemm huma ħżiena u jien m'iniex bħal dan ta' wrajja. Aħna nafu li Alla tagħna jixtieq li aħna nġibu ruħna ma' xulxejn mod ieħor. Alla tagħna hu differenti. Mela min huwa Alla tal-pubblikan? Min huwa Alla li fuq jdur il-pubblikan u jitolbu bajnejh baxxuta jgħidilna l-Vanġelu? Mhux bħal ieħor b'wiċċu minn quddiem, bajnejh baxxuta. Interessanti għaliex? Għax Alla tal-pubblikan huwa dak Alla li Ġesu Kristu jrid iwasslilna u li jista' jkun li aħna għadna l-bogħod minnu. Qegħdin nagħmlu llum il-festa ta' Sant'Ursula. Din it-tfajla li fir-raba' seklu fis-sena 383 bejn wieħed u ieħor telqet mill-Ingilterra mill-Brittanja l-Ingilterra tal-lum flimkien ma' żgħażagħ oħra bħala kienet żagħżugħa tfajla. Flimkien ma' żgħażagħ oħra bħala biex twassal sa fil-Ġermanja tal-lum biex twassal idea vera, idea tajba ta' minu Alla ta' Ġesu Kristu. Biex twassal lil Ġesu Kristu. Biex twassal mhux biss il-messaġġ ta' Ġesu, imma wkoll il-grazzja ta' Ġesu biex tgħin lin-nies tal-Ġermanja bil-mod il-mod jemmnu u jikbru fil-fidi. U spiċċat martri ġewwa kolonje. Għandna bżonn illum aħna illi xi ħadd iħabbrilna minnu tassew Alla ta' Ġesu u żgur li għandna bżonn.
Min huwa Alla ta' Ġesu? Min huwa Alla tal-Pubblikan? L-Alla tal-Pubblikan hu xi ħadd illi kull ma int u kull ma għandek tawlek u tawlek b'xejn. Alla ħalaqna b'xejn. L-Alla tal-Pubblikan mhux Alla li trid tħallsu biex iħobbok, le. Alla tal-Pubblikan u Alla li lilek ilu ħafna li ħabbek u ħabbek ħafna minn qabel. Alla tal-Pubblikan. Tant ħabbek Alla tal-Pubblikan illi ħalqek tak il-ħajja. Allura m'hemmx għalfejn tħallsu biex iħobbok, għax diġà jħobbok ħafna, diġà ħabbek ħafna. Tgħiduli allura men għalfejn ir-regoli, għalfejn iridu nħobbu lilu, għalfejn iridu mmorru l-Knisja jekk iħobbna. Għax jien min iħobbni, int min iħobbok, ma tiddejjaqx toqgħod ħdejh, tfittxu, tmur fejnu u tmur għandu mhux b'obbligu imma tmur għandu għax tħoss illi kull meta tmur, kull meta tiltaqa' miegħu, Alla se jħobbok. Alla se jagħtik xi ħaġa sabiħa lura. Għalhekk tmur mhux b'obbligu. X'differenza minn Alla tal-Fariżew? Alla tal-Pubblikan iħobb lilek, lil kull wieħed u kull waħda minna, bid-djufijiet u d-difetti tagħna, bil-problemi tagħna, bid-dnubiet tagħna, dawk li nafu aħna biss u dawk li jafhom kulħadd. Alla tal-Pubblikan hekk iħobbok lilek, anke bid-dnubiet li jaf bihom kulħadd. U forsi kulħadd igerger għalik jew jikkritikak minħabba fihom. Alla ta' Ġesu Kristu lilek iħobbok dawk id-dnubiet. Kif ħabb lill-Pubblikan, kif iħobb ma ninsewx lill-Pubblikan fi żmien Ġesu. Min nistgħu ngħidu li jew illum, ma nafx nistgħux inqabbluh ma xi illum għandna ħafna sens ta' akkoljenza lejn kulħadd. Immaġina wieħed kriminal pubbliku, serial killer, li inti taraħ u tistmerru, taraħ u jtejk li titfalu l-ġebel, taraħ u jtik li titbiet minnu. Dak kien il-Pubblikan fi żmien Ġesu. U Ġesu lil dan il-Pubblikan jilqgħu fit-tempju u mhux biss jgħid dan mar id-dar iġġustifikat. Għax fehem tassew, għaraf tassew min hu Alla. Allura l-Pubblikan m'għandux il-problema li jrid jgħix u jrid iġib ruħu b'xi mod biex joġob lill-Alla jew lill-oħrajn kif iridu l-oħrajn. Il-Pubblikan huwa persuna libera. Imma fl-istess waqt il-Pubblikan mhux bħal Fariżew. Il-Pubblikan iħares lejn l-oħrajn f'wiċċhom, għajnejh f'għajnejhom, mhux minn fuq għal isfel, ma jarawhomx dubbien, ma jikkritikawhomx għax jaf li hu wkoll għandu djufijiet tiegħu, għandu dnubiet tiegħu. U allura lill-oħrajn iqishom bħala ħutu, il-koll kemm huma uliet tal-missier. Noqogħdu attenti għax jien ninduna minn innifsi kemm Alla tiegħi għadu Alla tal-Fariżew u mhux Alla tal-Pubblikan meta nibda nikkritika lil dak, nibda nikkritika lil dik, nibda naħodha kontra dak, nibda u ma nifhimx li lili Alla jirrispettani bid-dnubiet tiegħi u jixtieq li jien nirrispetta lil ħadd ieħor u nilqa' lil ħadd ieħor bid-djufijiet tiegħu. Ara kemm għandna bżonn tal-evanġelizzazzjoni, ara kemm għandna bżonn il-Vanġelu. Għax aħna sfortunatament meta nkunu żgħar u nieqfu mill-formazzjoni mit-tagħlim nispiċċaw bl-idea ta' Alla tal-Fariżew u jkun diffiċli ferm biex nidħlu fil-mentalità ta' Alla tal-Pubblikan. Propju għalhekk din is-sena fid-djoċesi tagħna qegħdin nagħmlu kull ma nistgħu biex nagħtu l-importanza li tistħoqilha lill-kelma t'Alla. Sant'Ursula mietet martri xewt propju għax marret twassal din il-kelma li lila għamlitilha ħafna ġejt, li lila salvata. Hekk jalla matul din is-sena, f'din il-festa għażiża lil din il-qaddisa li għandna warajna. Hekk ejjew ma ninsewx li dik l-istatwa ilha 400 sena fuq 400 sena ġewwa dan il-katedral. Ejjew ma ninsewix dejn. Għaliex?
għax dan ifisser li l-fidi għal missirietna kienet tant importanti. U ejjew aħna wkoll mhux biss niskopru dejjem iktar is-sbuħija u l-importanza ta' din il-fidi, imma nippruvaw bil-qalb kollha, bil-ħeġġa kollha nadduha lil tawrajna. Sant'Ursula biex tgħaddi din il-fidi saħansitra ħalset bħajjitha, ħalset b'demma. Mhix ħaġa kbira illi aħna biex nisimgħu il-kelma talla inħallsu għalmenu biftit ħin, għalmenu b'nofsija 3 kwarti fil-ġimgħa minn barra l-qudiesa. Dejn kienet kapaċi tħallas bħajjitha. Jew nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nissel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġ u sar bniedem. Salbuh ħalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għamil li mwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, jiet fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u l-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-libn li hu meqjum imweġġa flimkien mal-missier u mal-ibn u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubien nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U Alla missier aħna nresqulek it-talb tagħna permezz ta' ibnek Ġesu is-saċerdot il-kbir li jidħol għalina u ngħidulek flimkien mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Għal-Knisja biex fuq it-tagħlim tal-Evanġelju ma timxix wara privileġġi iżda tkun għaddej ta' kulħadd nitolbu. Mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Għad-dinja sabiex bl-eżempju tal-insara tiskopri li hija maħbuba minn Alla li ċekken lilu nnifsu sar bniedem bħalna u għadda jiservina nitolbu. Mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Għal-popli li għadhom ma semmew l-bxara tajba ta' salvazzjoni sabiex qalbhom tkun miftuħa għall-kelma ta' Alla meta tiġi mwassla lilhom mill-missjonarji nitolbu. Mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Għalina u għall-Ewropa biex il-missjoni ma tkunx biss sempliċiment għotja ta' flus iżda tkun okkażjoni li nitalmu li nitħeġġu mill-ġdid fil-fidi li rċivejna nitolbu. Mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Għall-missjonarji ta' djoċesi tagħna imxerdin mad-dinja biex iħossu s-solidarjetà u t-talb tagħna għalihom u nkunu qrib tagħhom fil-ħidma li jagħmlu nitolbu. Mulej Ġesu idħol għalina quddiem il-missier. Inroddulek ħajr, missier, inresqulek dawn it-talbit tagħna bl-interċessjoni ta' Sant'Ursula u l-Għażiża Ommok Marija. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infakkarkom illi l-ġbir f'dan il-ħadd huwa kollu tal-ġurnata missjonarja u allura dawk illi ġabu l-envelop li tqassam bibbieb fid-djar mal-bulettejn jistgħu iħalluhu wkoll waqt il-ferta. Dak kollu li jinġabar mal-Knisja Universali f'dan il-ħadd jingħata lil Papa biex imbagħad jiddestinah
għal missjonijiet tal-Knisja. Nibqgħu bil-wieqfa waqt l-offertorju imħeġġin mill-parabbola li għadna kemm smajna se nresqu fuq l-artar l-offerti tal-ħobs u l-inbit, sinjali tax-xejn tagħna, sabiex Alla juri l-kobor tiegħu sewwa sew fejn hemm id-dajjef tagħna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej daw l-offerti li aħna llum qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Verġni Sant'Ursula biex ikunu joġbuk bħalma oġbitek din il-qaddejja tiegħek fit-taqbida tagħha sal-mewt tal-imħabtek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Sant'Ursula ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u issaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajta intennu lil kobor tiegħek. Sanctus,
Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek, benefatturi ta' dan il-katedral, u f'Joseph u Josephine Caruana, Vittoria Tori u Manuel Grek, Liza u Giuseppe De Brincat u l-familja, Nicola Formosa u s-saċerdoti mejta. Li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għameli kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġ l-Imqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp,
mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamil magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla u Missier, jew nagħmlu l-qalb u nitilqu fidejh il-preokkupazzjonijiet tagħna. Nafdaw fih, mo speċjali meta nħossuna b'darna mal-ħajt. Nafdaw fidejh il-persuni li nħobbu u li forsi għandhom bżonn tat-talb tagħna. Nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewi, jitqaddes ismek, tiġi saltinata. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mit-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi istejt kelma waħda u ruħi tkun infej. Ejjew noqorbu għat-qarbin waqt li nitolbu lil Ġesu ifejjaqna mhix sbija żbaljata li jista' jkollna ta' Alla u tagħna infusna.
Inhumu bil-wifqa. Nitolbu. U Alla, intellajt lil Sant'Ursula fil-glorja tal-qaddisin għal-rebħ tagħha bħala verġni u martri. Għamel li bis-saħħa tas-sagrament li rċevejna nirbħu bil-qawwa kull ħażen u niksbu l-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Kif namlu dejjem f'din l-okkażjoni tal-festa ta' Sant'Ursula, l-President tar-Reġjun Tawdex, Dr. Samuel Azzopardi, sejjer jippreżenta iż-żejt illi imbagħad ikun jixel quddiem din ir-relikwija hawnhekk fil-kappella tagħha fejn hija meqjuma hawnhekk biswejt l-artan. Dan huwa sinjal tal-għożża tal-Awċin kollha tal-Gżira lejn il-patruna tagħhom Sant'Ursula. Għalhekk nistieden lill-President tar-Reġjun biex jippreżenta lill-Isqof dil-lotja simbolika taż-żejt illi permezz tiegħu jinxtel il-lampir illi huwa sinjal tal-għożża tagħna l-Awċin lejn Sant'Ursula. Nieħu din l-okkażjoni sabiex ngħid grazzi lil dawk kollha li taw semhom f'din iċ-ċelebrazzjoni. Issa jkollna qudiesa oħra fil-11 bis-sagrament tal-Magħmudija. Il-lejla fil-5 tkun hawn it-talb tas-salmi, it-tieni jasar u l-barka sagramentali u l-quddies ikun bħas-soltu fis-6 u fis-7 Nhar il-ġimgħa jiġi ċċelebrat jum Għawdex u għaldaqstant iċ-ċelebrazzjoni ta' filgħaxija tkun speċjali titmexxa mill-Isqof. Ikun hawn magħna wkoll il-President tar-Repubblika u l-quddiesa ma tkunx fis-6:30 imma tkun fis-6 ta' filgħaxija. L-istedina hija miftuħa għal kulħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Missahes.